Il-brutalità tal-gwerra f'Gaza ma jiskansa ħadd. Nies pajżana, sptarijiet bil-midruba u komunitajiet sħaħ mirduma mill-bala l-blaħnina tal-Armata Iżraeljana. Lanqas dawk li l-unika arma tagħhom hija l-pinna, il-mikrofonu jew il-lenti tal-kamera huma ħilsa minn dan il-flagell, hekk kif Gaza sar l-aktar post perikolus fid-dinja għal membri tal-medja, il-professjonisti li bxolhom jiktbu l-ewwel paġna tal-istorja. Reporters Sans Frontières tistma li f'Gaza fl-aħħar 23 xahar inqatlu mal-220 ġurnalist. Nhar l-10 ta' Wissu biss l-Armata Iżraeljana qatlet 6 ġurnalisti f'Salt, fil-waqt li it-tnejn li għadda 5 ġurnalisti inqatlu Kisa Hubieret wara li l-Armata Iżraeljana bombardjat darbtejn wara xulxin sptar fejn kienu qed jiskennu il-membri tal-medja. Dan huwa l-ogħla numru ta' vittmi tal-medja fi kwalunkwe konflitt modern u fl-istess waqt il-medja barranija ilha ma tingħata aċċess għal kważi sentejn. Il-lista ta' vittmi mill-kamp tal-medja ma tispiċċa qatt, boħud minnhom jinqatlu ferm qabel l-aħħar eskalazzjoni u l-assedju fuq Gaza. Fost oħrajn il-ġurnalista veterana Shireen Abu Akleh li nqatlet fl-2022 b'tiri ta' arma tan-nar f'rasha waqt li kienet tirrapporta u saħansitra libsa l-ilbies protettiv tal-medja. Storja li rrepetit ruħha fi kważi sentejn ta' gwerra. Fl-ewwel jum ta' Settembru, mijiet ta' kmamar tal-aħbarijiet minn fost 50 pajjiż differenti, fosthom TVM News, inaqdu flimkien bi protesta kontra l-qtil tal-ġurnalisti f'Gaza u biex jitħallew jirrapportaw ġurnalisti internazzjonali fiż-żona. L-inizjattiva ta' Reporters Sans Frontières flimkien ma' Avvas u l-Federazzjoni Internazzjonali tal-Ġurnalisti qed titqies bħala waħda mill-akbar protesti editorjali. Il-messaġġ wara l-kampanja huwa wieħed ċar. Bir-rata li qed jinqatlu l-ġurnalisti f'Gaza mill-Armata Iżraeljana dal-waqt ma jibqa' ħadd biex iżomm lin-nies informati. Illum f'Gaza il-libertà tal-kelma tinsab taħt assedju flimkien mal-poplu Palestinjan. Ma' kull ġurnalist li jinqatel, id-dinja titlef parajnejn u widnejn. Ix-xhieda ħajja li taf tisfida n-narrattiva uffiċjali ta' dawk li b'setathom jippruvaw jiktbu l-istorja.